Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Xi qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil George Peresso li huwa awtur, poeta u kittieb ta' diversi drammi kemm għar-radju kif ukoll għat-televiżjoni u kien tista' tgħid wieħed mix-xandara pionieri ta' Malta. Huwa rebaħ diversi premji letterarji fosthom il-premju Francis Ebejjera Drama u traduċa wkoll diversi drammi kemm mill-Ingliż kif ukoll mit-Taljan għal Malti. Allura George, xi qrajt dan l-aħħar? Jiena għażilt romanz ta' Murakami għandu isem daqsxejn stramp u twili ma' sinifikattiv Colorless, Tutsukuru, Tazari and His Years of Pilgrimage. Jiena sirt naf il-dana l-awtur Murakami il l-kodba tiegħu jinħatfu f'ġimgħa fil-Ġapan u jkunu ġab prenotati meta jiġu tradotti ftit ta' snin ilhom permezz ta' Norwegian Woods. Imma dan rrid naqrah b'mod partikolari. L-ewwel nett għal-tema illi fih li tinteressani. U anki għaliex hemm żewġ temi fih, il-mużika tal-Ist li jsemmi u s-sens ta' pellegrinaġġ li jiena kont semmejthom f'wieħed mir-romanzi tiegħi il-werrieta tar-riħ qabel ma kont naf min huwa Murakami u qabel ma dan pubblika dal-ktieb biex qed li pubblika li kopja minn fuqi Alla ħares. Il-bot ħafna minni li jiena inxebbaħ anki li nifsi mad-del tiegħu. Imma l-idea illi l-Ist nlebħu il-pellegrinaġġ hija ċara għaliex l-Ist għandu l-mużika tal-pellegrinaġġ. Tifhem? Il-tini raġuni għaliex għażiltu, għaliex l-istorja fiha nnifisha barra das-sens ta' mużika u ta' pellegrinaġġ illi fiha. Hija tfittxija ta' identità għalhekk il-pellegrinaġġ. Il-mod kif il-karattru stramp dal-isem daqshekk stramp hija li jfittex lilu nnifsu għaliex colorless, għaliex ħbiebu kollha kellhom laqam li huwa marbut mal-kulur, minnu viola, minnu aħmar, minnu abjad, etc. U bla kulur, għax kien bniedem bla identità u kollha jitilquh, iwarbuh. U jrid isir jaf għaliex huwa f'dina id-dinja fejn qabel kien kellu l-ħbieb issa sar waħdu. Allura immur ifittex lilu nnifsu permezz li jfittex lil dawna il-ħbieb. U dana jagħmlu permezz ta' tfajla illi iġġalu jidħol fih innifsu u jiskopri il-kulur tiegħu innifsu. Hawnhekk il-kulur huwa simbolu mhux sempliċiment xi ħaġa pittura għax aħna nintarfu wara kollox l-immaġni tagħna mill-kuluri milli għandna mhux sempliċiment mill-figura illi għandna. Ukoll illi għandek it-tieni ktieb f'idejk, George. Ija. Għasilt ktieb ta' poeżija ta' Joe Piglia bla qiegħ. Joe Piglia għandu dik tip ta' poeżija mhux tas-soltu, profonda, qasira, konċiża, spiritwali, mistika sejħilha li trid. Jiena ħajti nadja fil-kitba u meta nista' fil-qari. Imma poeżija rridha kuljum. Isni qed naqra xi ħaġa li tagħtini l-ħajja, isa l-arja, isa l-bnina. U da mhux qed ngħidu b'rettorika. Importanti illi naqraw poeżija spiss għax ittina is-saħħa u niskopru lil nfusna. Grazzi ħafna George tal-li kont magħna. Nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna, aħna kif għalina George, nistgħu nħeġġukom biex taraw Ar Nitfa' kuljum u nħeġġukom biex tkunu magħna wkoll il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.